jaf xejn min kien Mikil Anton Vassalli. Kien Malti bħalek li qatt marit iħalli lil-martu fidejn il-furbani, lill-artu fidejn il-barrani, għalix kien Malti tassew, għalix kien raġel tassew, għax kien iħobbhom tassew. Fortunato Panzavecchia jsemmi ħafna dettalji fi ġrajja li seħħet meta kien daqsxejn ta' tifel. X'kienet din il-ġrajja u kif seta' jitkellem fuqha? Tajjeb, Fortunato Panzavecchia kien riċerkatur. Tajjeb, u kien riċerkatur sa mindu kien tifel, kien għadu żgħir. U danna fuq għaliex sibna manuskritti tiegħu. U dawn il-manuskritti tiegħu qegħdin fl-arkivju tal-Katedral ta' Malta, l-Imdina. U sibna illi minn mindu kien għadu żgħir, kien għadu xejn ta' żagħżugħ, sewwa, kien inniżżel ġurnale, kien isejjaħlu, ġurnale għax ogni ġorno, tifhem xi ħaġa li tiġi kull ġurnata. U kien inniżżel noti privati, tajjeb. Imma dak li kien jitalem jew dak li kien jisma' jew li kien isaqsi għax kien isaqsi ħafna, sewwa bdiewa u nies oħrajn, il-kappellan tal-raħal fejn kien jgħod, insomma, u assessin, kollu ħafna. Mbagħad inniżżel it-tarif fuq dan il-ġurnale kull ġurnata b'xi mod. U waqt li konna qegħdin inqalbuh dan, wieħed minnhom insomma dan wieħed minn tal-bidu tiegħu tal-1913 kellu allura 16-il sena. Iltqajna ma' tarifa li meta rajnija aħna vera ħadna pjaċir, emozzjajna ruħna. Għax kienet titratta fuq missi l-isim Malti, Mikil Anton Vassalli. Hija stramba għaliex kif dana niżżel din in-nota fl-1913 meta Vassalli kien eżiljat dak iż-żmien, tajjeb, ma kienx Malta. Meta bdejna naqraw, bdejna nindunaw ukoll din it-tarifa ġifieri illi qed jitkellem fuq meta hu Panzavecchia kien għad kellu 3 snin. Ġifieri dan ma jiftakarix hu, imma kien qalilu xi ħadd, tajjeb. U din il-ġrajja kienet titratta dwar meta darba Vassalli kien il-ħabs, sewa fl-1800, kien għadu fi żmien il-ġrajja bdiet fi żmien il-Franċiżi, tajjeb. U inserta li missier Panzavecchia, missier Fortunato, ix-xieħ ġifieri Giuliano, missieru, li kien negozjant tal-inbit. Kien qarraq xi ħaġa, insomma, kien bieħ xi inbit ħażin u kienu arrestawh u dan spiċċa fl-istess ħabs ta' Vassalli. Tajjeb, mid-dera kien jafu dan. Għaliex Vassalli kien dak iż-żmien fil-dal ħabs f'iżolament kien it-taqsim għalih, sewa. U meta dan Giuliano x-xieħ daħal il-ħabs kien hemm xi nies li kien jafhom u qalulu li hawn Vassalli, dan speċi qal sejjaħ il-gwardjan u qallu staqsih il-permess biex Vassalli jkun jista' joħroġ mill-ċella tal-iżolament tiegħu biex jiġi jkol magħhom. Miegħu ma' Giuliano Panzavecchia ġifieri u ma' priġunieri oħrajn. Dan kollu qed jiktbu Panzavecchia żgħir issa Fortunato, sewa f'dan nsejħulu hekk djarju il-ġurnali tiegħu. Vassalli għal-bidu issu staħa joħroġ minn hemmhekk mill-iżolament tiegħu. Però bejna xi mġiel. Tajjeb, ġifieri mbagħad ingħaqad magħhom dawn u kielu flimkien. U waqt li qed jieklu Vassalli irrakkonta l-esperjenza li kien għadda minnha u esperjenza kera minn dak li kien bata minnu l-arresti, it-tradimenti li kien seffa wiċċu magħhom,
tajjeb? U b'mod speċjali li bata l-iktar mill-Maltin li ħassu, qed tifhem. U jgħidlek fil-fatt dan, Panza Vekja li niżilha f'din kemm kien imqaħbar ħanejdu hekk. Vassalli kemm kien makus, tajjeb? Minħabba l-Maltin fost l-oħrajn, tajjeb? Illi hu tant kien ħadem għalihom, anka bl-istudju li għamel fuq il-Malti, eċċetera, sewwa. U l-ispiċċa mbagħad pattewilu dan il-mod, tajjeb? Kien Vassalli jgħidilna, Panza Vekja jgħidilna li Vassalli kien kellu madwar 35 sena dak iż-żmien, jiġifieri id-data is-sena li jagħti taqbel fil-verità mad-dokumenti li għandna nafu, allura veru li dak iż-żmien veru Vassalli kien fil-ħabs, jiġifieri dak li kien qiegħed jgħid Panza Vekja dak li kien qiegħed jikteb u min qallu din l-informazzjoni kienet vera. Tajjeb. Mikel Anton Vassalli kien stqar ma' Giuliano Panza Vekja li la joħroġ minn ħabs imur fil-Lvant u jisir Muslim, mifaċċja Turku qallu. X'ġiel li l-Vassalli jgħid hekk? Tajda sentenza bħal dik, dak iż-żmien kont tajda biex meta tkun iddisperat. U nafu b'każi ta' nies li telgħu qudiem l-Inkwiżitura x'qalu hekk. Ifdaw ikunu qegħdin jgħidu se neqilbu reliġjon. Sewa u issa biex tajda f'dak iż-żmien. Tkun vera llum ngħidulu maħruq, indannat, muġuħ. U dan li beda jgħid David, jiġifieri kien qed iħoss li dana ġew il-Franċiżi minn ħażebbuġ mar il-belt għax kien hemm vakanza għal professorat tal-Arbi minħabba ir-rewwixta tan-nies tal-kampanja kontra l-Franċiżi l-affarijiet waqfu. Vassalli allura raġa safa vittma ta' ġrajja marbuta ma' Franċiżi, niftakru li kien diġà vittma l-ewwel darba meta kien għaddej ħajja tajba Ruma u minħabba id-dħul ta' Napoleon f'Ruma kellu jerġa' Malta. U reġgħet missitu din ix-xorti ħażina. Daħal il-ħabs meta qal mifaċċja Turko u meta kien joqgħod jaqra lil Giuliano li sħabu kien jaqralhom siltiet mill-Quran. U għaliex kien jaqralhom siltiet mill-Quran? Il-Quran għandu valur kbir għal min jistudja l-Arbi. Flok ma għandek romanz, għandek il-kelma Alla. Min jistudja l-Arbi jkollu grammatika tal-Arbi, dizzjonarju tal-Arbi u l-Quran. U dik hija prova oħra li meta Vassalli ħareġ mill-belt u arrestaw mill-ewwel irid jgħodda b'waħda li ma qatlux kif għamlu lil ħaddieħor għax il-Maltin ġieli qatlu lil min ħareġ mill-belt kisgħu biret mingħajr ma għaddewhom proċess normali. U għana din il-ġrajja tal-biki, għax hija ġrajja tal-biki fil-fatt beka wkoll. Bil-lejl binar jitħabad kien Vassalli għax frasu kellu ħsieb li qatt ma jfalli jisbaħ jum il-Maltin ikunu ħilsa u maqudin għal Malta jisbaħ tassew.